Valletta huma champions għall-24 darba fl-istorja tagħhom. Dan wara li fl-aħħar ġurnata tal-kampjonat huma rebħu 2-1 kontra Gżira United fil-waqt li Balzan tilfu b'xejn kontra Hibernians. Bekk fl-istess ħin Balzan naqsu milli jirbħu l-kampjonat għall-ewwel darba fl-istorja tagħhom. Sa qabel dawn iż-żewġ partiti Valletta u Balzan kienu bl-istess punti imma ż-żelqa ta' Balzan u r-rebħa ta' Valletta fisret lil Beltin ikunu nkurunati champions ta' Malta. Ftaqali, Valletta fetħu l-iskor wara biss 8 minuti meta Kieran Nwoko avanza u għadda l-ballun lej Saleħ li qassam lej Piċċollo l-iskur jabxut fil-baxx. Bir-reazzjoni ta' Gżira ma tasalx Valletta rduprijaw fl-64 minuta lob gowl ta' Malano l-iskurjaw wara l-irċiva minant Saleħ. Meta kienet fadal 9 minuti Gżira naqsu d-distak penalty ta' Andrew Cohen, penalty li kien ingħata wara li Korbolan twaqqaf il-kaxxa. Valletta madankollu ddefendew sa tmiem biex ħadu r-rebħa li fisret ir-rebħ tat-titlu. F'Kordin fl-istess ħin Hibs taw prestazzjoni mill-aqwa biex meritatament elbu lil Balzan u b'xejn. Kien fis-56 minuta meta Hibs kurjaw l-uniku gowl tal-logħba meta minn corner ta' Lima Suarez fuq l-ewwel lasta kompla bir-ras fejn Clayton Fajla fuq it-tieni lasta kompla l-ġewwa bir-ras. Ir-reazzjoni ta' Balzan kienet waħda fjakka u konfuża u baqgħu ma skurjaw l-ebda gowl sa tmiem biex bekk raw lil Valletta jollu t-tazza.